Jekk tixtieq tkun ir-rebbieħ jew ir-rebbieħa ta' 6 xhur b'xejn illi qed nagħtu hawnhekk A New Better Life fejn nagħmlu group sessions illi jkunu apposta għal health and fitness, mela biex niżvugaw l-istress, biex inħossuna aħjar, biex nidhru aħjar għaliex le u l-benefiċċji kollha li jiġi bl-exercise. Kull ma trid tagħmel huwa li tidħol fuq www.betterlife.com/win terbaħ win fejn hemmhekk appartew is-6 xhur giveaway minna ħadana ħajnaqdu magħna wkoll Plan H. Plan H jippreparaw, jikkalkulaw u anke jagħmlu delivery ta' ikel healthy id-dar tiegħek jew l-uffiċċju tiegħek. Daw ħajnaqdu magħna wkoll biex itukom numru ta' ġimgħat jew xhur ħadal ħajdulna bl-eżatt kemm bħala parti minn dan il-giveaway. M'għandek xejn titlef, bażikament anke meta inti ħaddaħħal ismek u l-email address ħatirċievi 3 kotba fuq l-internet. Tajjeb, 3 kotba l-iktar klieta popolari li kellna dis-sena u ħantuhom b'xejn. Kemm tniżilhom bħala PDF fuq il-mobile u fuq il-laptop tiegħek interessanti ħafna, tekst kbir, ħafna kuluri, ħadħu gost ma titgħallem minnhom żgur. Apparti minn hekk ħatidħol għal offerta ħajkollok il-pass għal offerta partikolari illi ħanamlu għal Black Friday għal żmien il-miliet u anke għal żmien l-ewwel tas-sena. Esklusivament l-ewwel għax il-postijiet aħna minna vera ftit postijiet għal dal-programm, l-ewwel ħajkun hemm min ħajtfal dal-giveaway li ħajsiru jafu b'dawn l-offerti speċjali li ħajkollna. Ħalli inti jekk tilħaq tabbona inti tilħaq tieħu postok qabel ħadd ieħor illi għadu ma daħħalx ismu u l-email address fuq www.newbetterlife.com/win. Nawguralek is-saħħa u l-ġid. Niltaqgħu.